komplu għamlu kuraġġ għaliex dan il-partit qiegħed jikber, dan il-partit ingħaqad u qiegħed jissaħħaħ u dan il-partit huwa lest illi b'tim riġenerat jidħol flimkien mal-esperjenza biex imexxi dal-pajjiż jekk il-poplu jagħtina il-fiduċja. Il-Partit Nazzjonalista huwa partit li qed jirriġenera ruħu. Partit maqut li qed jaħdem sabiex permessa idea ġodda b'taħlita ta' nies b'esperjenza kbira ikun verament gvern alternattiv li jġib il-bidla li pajjiżna tassew għandu bżonn. Aħna qegħdin nibagħtu messaġġ ċar. U allura issa komplejna wara li rriġenerajt l-istrutturi tal-partit. Illum għandna fl-istrutturi tal-partit persuni ta' kull età imma żgur ħafna dem ġdid illi permezz tiegħu komplejna niftu l-partit. Hekk sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kif fl-istess attività politika li saret fil-Belt Valletta, id-deputat Claudio Grech ħabbar li mhux se jkun qed jikkontesta l-elezzjoni ġenerali li ġejja sabiex jagħti spazju lil wuġuh ġodda. Dan l-ispazju jien niftħu għal kandidati ġodda, għal kandidati żgħażagħ tagħna biex dal-partit ikompli jirriġenera ruħu. U qiegħed nagħmel dan b'responsabbiltà għaliex nemmen illi dal-partit għandu futur kbir f'numru ta' kandidati ġodda, ta' kandidati żgħażagħ fosthom minnhom qegħdin hawnhekk fuq dan id-distrett u fuq distretti oħra. Jiena dan il-pass lura m'iniex qed nagħmlu bil-Partit Nazzjonalista, m'iniex qed nagħmlu b'xi supervja, m'iniex qed nagħmlu b'xi ġlied mal-Partit Nazzjonalista, anzi. Jiena dal-pass lura qed nagħmlu minn kandidat tal-Partit Nazzjonalista, però fil-5 ġimgħat li ġejjin jien ser inkompli naħdem mal-kap tal-Partit Nazzjonalista biex inresqu il-politika, l-aqwa programm ta' politika li qaġġi quddiem dan il-pajjiż. Claudio Grech kien responsabbli mit-tfassil tal-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjoni ġenerali li jmiss. U enfasizza l-importanza li fil-Partit Nazzjonalista jibqa' jkun hemm dem ġdid u żagħżugħ u ħadan il-pass biex ikun hemm opportunità għal aktar kandidati ġodda. Claudio Grech saħaq li se jibqa' jaħdem flimkien mal-kap tal-Partit Nazzjonalista sabiex iressaq quddiem il-poplu programm elettorali li jagħti futur aħjar lil dan il-pajjiż. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech ringrazzja lil Claudio Grech tal-ħidma tiegħu fil-partit li kif ikkonferma Bernard Grech u anke Claudio Grech innifsu se jkun qed jibqa' attiv fil-Partit Nazzjonalista. Bernard Grech ringrazzja u sellem ukoll il-Tlight Puli Kristi De Bono u Mario Gallia li ddeċidew ukoll li jagħtu spazju għal dem ġdid fih dan il-Partit Nazzjonalista. Intant fl-istess attività tħabbar li fuq l-ewwel distrett mal-lista tal-kandidati tal-Partit Nazzjonalista żdied il-Minority Leader tal-Belt Valletta Christian Micallef.